Għaddew 5 ijiem minn meta xterdet l-aħbar li Pier Baldacchino, Malti ta' 36 sena li jaħdem fl-Isptar St. James ta' Tripli, inħataf u sallum minkejja kull stennija u tama għatmem l-ebda aħbar dwar dan il-missier ta' żewġ ulied. Il-qraba u s-soċjetà jgħixu minn mument ta' tensjoni filwaqt li l-persuna maħtufa tkun taħt pressjoni u biża'. Tkellimna mal-psikjatra Peter Muscat fid-dawl li fl-aħħar xhur kienu 3 l-Maltin inħatfu fil-pajjiż ġar. Muscat qal li avvenimenti bħal dawn iġibu ansjetà kbira fuq il-persuna li żżid l-adrenalina u toħloq paniku kbir. Però dan mhux dejjem il-każ. Però mbagħad hawn nies illi meta jiffaċċjaw ruħhom f'sitwazzjoni kellha ħafna tiġihom ċerta saħħa barranija biex ngħidlek u jkunu jistgħu jikkopjaw aħjar. Il-psikjatra qal li din magħrufa bħala fight or flight response fejn jew taħtfek il-biża' jew inkella timtela bil-kuraġġ u aktar tama. Dan jiddependi skont ir-relazzjoni tal-maħtuf u dak li jkun ħatfu. Bla dubju ta' xejn avveniment uniku u xejn mill-isbaħ bħal dan jista' jħalli wkoll konsegwenzi fuq il-futur tal-persuna. Tibda tbagħti b'ansjetà għall-arrida, tista' wkoll taqa' f'depressjoni u tista' wkoll tgħaddi minn perjodu twil ta' anke paranoja li inti tibda tibda li ħadd ieħor jagħmilek l-istess ħaġa. Muscat qal li avveniment bħal dan ma jaffettwax biss il-qraba tal-individwu. Jaffettwa wkoll lill-soċjetà għax każi bħal dawn inislu biża' u mhux l-inqas fost Maltin li jitilgħu f'dan il-pajjiż anke jekk kontra kull parir tal-gvern. Iżda il-biża' mhux biss għall-Maltin. Jista' jkun ukoll illi tinħoloq anke biża' u anke forsi emozzjonijiet oħra lejn nies illi huma ta' dik in-nazzjonalità li jgħixu Malta. Fil-moħħ tinħoloq perċezzjoni tibda tpoġġi l kulħadd fl-istess keffa u l-moħħ jibda jimmaġa li huma ser jagħmlulek l-istess. B'hekk b'mod indirett tista' tinħoloq ċertu biża' fir-relazzjonijiet ta' bejn il-Maltin u n-nies li ġejjin minn dan il-pajjiż.